Il-Ministru tad-Dawl Miriam Dalli għat-tieni sena konsekuttiva twiet lil poplu Malti wawċ li s-sena d-dieħla konvinta illi mhux se jkollna kriżi fil-qtuħ tal-elettriku tal-inqas fejn sar ix-xogħol matul l-aħħar xhur. Dan saħħitu f'intervista mal-gazzetta The Sunday Times of Malta madankollu ironikament qalet illi ħadd ma jista' jagħti garanzija li mhux se jinqata' d-dawl. Sajf li ġej ħajinqata' d-dawl. Ara, jiena wara li rajna ir-riżultat tax-xogħol li għamilna, konvinta li kull fejn ser nkunu qegħdin nagħmlu x-xogħlijiet. Mhux ser ikollna issues kif esperjenzajna il-sajf li għadda. Għadek metli x'mek u x'ħeqqa' d-dawl is-sajf li ġej. Ħadd ma jista' jgħidlek jekk se jinqata' d-dawl, għaliex li tinqata' d-dawl mhijiex xi ħaġa li xi ħadd jista' jagħtik garanzija, onestament jekk xi ħadd jagħtik garanzija ma jkunx qed jgħidlek il-verità. Mistoqsija dwar il-fatt li ġeddew it-tender għat trasport ta' generators sa' sentejn jew 3 snin li ġejjin u jekk dawn l-inġenji u se jibqgħu wara l-bibien tan-nies talli saħet li dan mhux iskandlu insistiet li dawn is-sistemi jintużaw anke huma. Intant brabta mal-proġetti ambjentali mweda fil-manifest elettorali u mweda li kellhom isiru f'dawn il-5 snin, Miriam Dalli saħet li dawn huma proġetti li ma jsirux mill-lejl għal nar minkejja li issa ddew sentejn u nofs għadu ma sar xejn. Fil-waqt li saret id-domanda inevitabbli għalfejn fil-bidu tal-kampanja elettorali tal-2022 qalu lil poplu illi l-istudji kienu lesti biex jibdew il-proġetti u issa qed tgħid li għad iridu jsiru l-istudji. Il-Ministru tisħaq illi mhux vera. Qed tulna dan ix-xogħol l-istudji lesti u ħajbdew mhux vera mela kienu lesti l-istudji kont għalkom ħatibdew. Qed tuhomna fl-ewwel ġurnata tal-kampanja biex tinstemaw li Assolutament mhux il-każ, assolutament mhux il-każ. Meta jkollok proġett infrastrutturali kbar bħal dawn u dawn huma proġett infrastrutturali, trid taħdimhom b'tali mod li ma tagħmilx anki impatt negattiv fuq il-komunità tal-madwar. Brabta ma l-enerġija rinnovabbli, il-Ministru Miriam Dalli spjegat li f'dak li għandu x'jaqsam turbini li jiġġeneraw l-elettriku bir-rieħ mistennija naraw l-ewwel xogħol tagħhom sal-2030 bil-pjan ikun li jkunu jistgħu jiġġeneraw kwart tal-enerġija rikjesta l-pajjiżna. Dan il-pjan suppost għandu jinkludi wkoll pannelli solari.